Andrew Caruana Galizia tneħħa mill-pożizzjoni tiegħu fil-Kummissjoni Għolja ta' Malta fl-Indja, ġimagħtejn wara li Carmelo Abela ħal ġurnament tal-ħatra bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin. Din l-informazzjoni ħarġet minn mistoqsija tal-avukat Jason Azzopardi meta l-ġimgħa kienet jixed il-Ministru Carmelo Abela fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Abela kien skomdu jwieġeb jekk kellux pressjoni minn fuq biex ineħħi lil Andrew tant li qal ma jiftakarx. Ħareġ ukoll kif Keith Schembri kellu influenza kbira għaliex l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat kien punt ta' referenza għal diversi ministri u uffiċjali tal-Gvern. Carmelo Abela konferma li Keith Schembri kien iħu fil-kuraturi tal-kwartieri tal-Partit Laburista fi żmien l-elezzjoni tal-2013, tant li kien wieħed minn dawk li ħejja l-manifest elettorali. U ma ħassir l-ħtieġa li jitlob spjegazzjoni mingħand l-istess Schembri u Konrad Mizzi dwar kumpaniji segreti fil-Panama fi żmien li kien ministru responsabbli mill-Korp tal-Pulizija. Kien hawn l-imħallef Joseph Said Policino rimarka kif jidher li ħadd ma ħa azzjoni fil-konfront tagħhom. Tant li Abela konferma li jidhirlu li ħadd ma qajjem din il-kwistjoni fil-kabinett. Iżda saru laqgħat individwali tal-Ministri biss ma' Joseph Muscat fejn esprima dak li kienet iħassbu. Minkejja dan u offra l-fiduċja tiegħu lil Konrad Mizzi fil-vot ta' sfiduċja ta' Mejju 2016 għax kien sodisfat b'dak li l-eks Ministru Laburista qal fil-grupp parlamentari. Carmelo Abela meta kienet wieġeb lil Jason Azzopardi li ma' Therese Comodini Kakija qed jidhru għan-nom tal-familja ma skludix li ħareġ ordnijiet biex jiġu interċettati telefonati brabta ma' karozzi bomba fi żmien li kien Ministru tal-Intern. Il-Ministru Laburista qal li ħassu xxukkjat bid-deċiżjoni ta' Joseph Muscat li jsejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija fl-2017, tant li skopra bid-data waqt il-meeting tal-ewwel ta' Mejju. Carmelo Abela konferma wkoll li l-ftehim tal-Vitals, il-programm tal-bieħ tal-passaporti u l-pjan tal-Università ta' Sadin f'Bormla qatt ma semmew fil-kampanja elettorali. Lanqas jiftakar il-Partit Laburista jwiegħed li se jdaħħal it-tanker tal-gass fil-port ta' Marsa Xlok mal-pjan tal-Power Station tal-Electrogas. Id-dettalji dwar dan il-proġett sar jafhom mill-medja, tant li l-proġetti ma kienux skrutinizzati fil-kabinet la diskussjoni fuq l-investituri u anqas due diligence. Intant, f'rapporti fil-medja sar magħruf li l-bord tal-inkjesta beħsibu jibqa' dej bil-mandat anke wara l-estensjoni minima ta' 3 xhur li tal-Prim Ministru Robert Abela. Jekk dan iż-żmien ma jkunx biżżejjed għalihom, jistgħu jieħu konklużjoni xierqa għall-mandat li ngħataw, stipulata fi klawsola 8. L-inkjesta li qed titmexxa mill-imħallef irtirat Michael Mallija, l-imħallef emeritus Joseph Said Policino u l-imħallef Abigail Lofaro se tkompli nhar it-tnejn meta se jixed il-Ministru Laburista Michael Falzon.